Fil-belt tal-karru tar-Re tal-Karnival, l-4 war nofsinhar tnieda uffiċjalment il-programm tal-Karnival ta' din is-sena. Karru li għandu tifsira partikolari e kif din is-sena huwa dedikat lil Charles Aksisa magħruf bħala Irlanda. Charles Aksisa għal dawn l-aħħar 18-il sena kien ħaħsib il-karru tar-Re tal-Karnival u sena li għaddiet miet b'inċident. Din is-sena ibnu Clint flimkien ma' ħutu l-assistenti għamlu dan il-karru li fih jidher missieru ġewwa qalb. Hija ħolma sabiħa u fl-istess ħin kera, hija ħolma li għamilna dal-karru, imma hija ħolma kera li għall-ewwel karnival ma se jkollna b'patana. Nħarsu quddiem il-ħajja tgħidlek show must go on u aħna nemmnu fiha li wasanna u nemmen ħafna li papa tiegħi llum kuntent qed jarana minn post ieħor. Għall-okkażjoni ta' tnedija uffiċjali tal-programm tal-Karnival bis-Swid dan il-karru, is-Segretarju Parlamentari José Herrera tkellem dwar il-ħidma li qed isseħħ f'dan il-Karnival biex jerġgħu jitqajmu aspetti tradizzjonali bħal bandu, il-qarċilla u s-satira, kif ukoll il-ġemellaġġ ma' Notting Hill u kuntatt mal-Karnival ta' Viareggio u f'Tunis. Barra minn hekk qed issir ħidma biex il-Karnival jerġa' jieħu l-ħajja fl-irħula grazzi anke għal xandir televiżiv. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Karnival ta' Malta Jason Busuttil sostna li r-roħs fil-prezzijiet tal-biljetti tal-pjazza fil-Karnival hija inizjattiva ta' ġid biex bekk il-prezz huwa wieħed raġonevoli għal kulħadd. Il-programm tal-Karnival jibda l-ħamis fil-5 ta' war nofsinhar b'ċerimonja u parata tal-ftuħ. Barra minn hekk wara snin nhar il-ġimgħa l-karrijiet se jerġgħu jidħlu l-belt immexxija proprju mir-Re tal-Karnival li fih inġeddu l-memorja ta' Charles Aksisa, Irlanda.